Matul is-sena skolastika li għaddiet, id-Dipartiment tas-Servizz ta' Kontra l-Ibbuljar irċieva 544 każ ta' bullying. Id-Direttur tad-Dipartiment Sandra Cortis sostniet li kull meta jiġi rapportat każ ta' bullying jittieħdu l-miżuri neċessarji skont in-natura tal-każ jew allegazzjoni. Ħafna drabi hemm livell ta' power li jiena aktar minnek, għandi l-power aktar minnek, tajjeb, ġifieri hemmhekk toħroġ ħafna. Dan id-dipartiment joffri diversi sessjonijiet ta' terapija u gwida kemm mal-vittmi kif ukoll mal-aggressur li jsiru ma' psikologi, social workers u professjonisti oħrajn skont il-bżonn tal-individwu. Isir ħidma msejsa fuq 3 binarji: il-vittma, l-aggressur u dak li relazzjoni flimkien mal-allima tal-guidance li jżuru l-iskejjel fejn ġew irrappurtati l-każijiet u tingħata l-għajnuna professjonali permezz ta' proċeduri u miżuri stabbiliti. Kieku kont fiż-żarbun tiegħu inti, kif qed tħossok, xi trid tagħmel. Allura ħafna drabi wkoll ma' dak li qed iwettaq l-aġir anki b'azzjonijiet konkreti jiskuża ruħu. Fil-ġimgħa dedikata l-aktar għarfien dwar il-bullying, id-Direttur tad-Dipartiment saħqet biex l-attitudni tagħna lejn xulxin tkun waħda pożittiva u appellat lill-istudenti u lill-ġenituri li jekk ikun hemm każ ta' bullying jitkellmu. Meta jkollhom lil uliedhom qegħdin jgħaddu minn kull tip ta' mhux biss bullying, sitwazzjonijiet li qed jarraw lil uliedhom mhux kuntenti, mhux ferħanin għal xi raġuni, ma jieħduhomx hekk leġġeri l-affarijiet jisom xejn ma tiġri xejn, imma jdu naħdu l-azzjoni mal-ewwel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.